Inkixef fi Pjazza Kastilja l-Belt Valletta l-monument tal-bronz fġieħ l-eks Prim Ministru Carmenu Mifsud Bonnici. Il-mafkar ta' Carmenu Mifsud Bonnici, deskritt bħala realista u kontemporanju, ġie inawgurat it-tlieta filgħaxija mill-Prim Ministru Robert Abela. F'diskors waqt l-inawgurazzjoni ta' dan il-monument, Dr. Abela qal li Carmenu Mifsud Bonnici kien ġust, integru u umli u li madwar dawn it-tlet karatteristiċi kien idur dak kollu li wettaq f'ħajtu, kemm f'xogħlu fil-qasam tal-volontarjat, fis-settur trade unionistiku u fil-ħidma politika li wettaq. Fissru bħala avukat u politiku li dejjem ħaddan il-valuri tal-ġustizzja soċjali, l-integrità u l-umiltà. Semma d-disponibilità tiegħu għan-nies, sejjaħlu ħajt ta' kenna l-ħaddiema. Dr. Abela qal ukoll li l-wirt li ħalla Carmenu Mifsud Bonnici għadna ngħixuh sal-lum. Irrimarka li fi żmien ta' żviluppi politiċi li kienu għaddejjin, Carmenu Mifsud Bonnici insista u rnexxielu idaħħal il-prinċipju tan-newtralità flimkien ma' bidla oħra li qal għadna ngħixuha sal-lum l-rieda tal-maġġoranza tal-poplu tkun suprema. Emenda legali fi kliem Dr. Abela li biha Carmenu Mifsud Bonnici saħħaħ id-demokrazija u ġab stabbiltà. Il-monument bħarsu lejn il-Berġa ta' Kastilja u bil-Borza ta' Malta warajh u frott kollaborazzjoni bejn Heritage Malta u l-Ministeru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali taħt l-awspiċi tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Kemmtejn tal-okkażjoni anke miċ-Chairman ta' Heritage Malta, Mario Kutajjar. Carmenu Mifsud Bonnici qiegħed fl-umiltà kollha tiegħu, jekk tħares madwarek il-monumenti kollha qegħdin bil-wieqfa ma' Carmenu fl-umiltà kollha tiegħu qed joqrob l-iktar lejn in-nies. Ma' TVM News l-iskultur li żviluppa l-monument Manuel Farrugia esprima sodisfazzjon għal fatt li xogħlu issa jista' jitgawda mill-pubbliku. Nħossni wkoll kburi ħafna li qed ikun qed nagħmel ismi u isem ukoll Għawdex titana xina minn Għawdex ġo pezza daqshekk importanti. Fiċ-ċerimonja tal-inaugurazzjoni indirizza lil dawk preżenti anke l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici. Il-Ministru Bonnici rimarka li ma kienx hemm Carmenu tal-politika, Carmenu tal-avukatura u Carmenu bħala l-persuna privata, qal li kien hemm biss Carmenu wieħed awtentiku, ir-raġel li ta' qalbu għall-ħaddiem u għall-pajjiżna.